Nisperaw il-lista ġimagħtej li ġejjin ma jkollniex dak is-surge li issu kulħadd qed jistenna fuq ix-xwiek ħanajdu hekk. Unfortunately jekk ikun hekk għax l-isforzi kollha li qed tagħmel speċjalment l-industrija tad-divertiment imma mhux inqas il-poplu Malti in ġenerali ikun tagħna setback u flok inkomplu nniżlu l-figuri kif konna qegħdin inniżlu l-figuri b'da sagrifiċċji kollha. Ħajkollna niddiljaw bil-collateral damage tal-festive season. Hija din il-biża' tan-nies fin-negozju wara jiem ta' festi li jistgħu waslu għal żieda fil-każi ta' COVID-19 madwar Malta u Għawdex. Dwar dan tkellem il-Viċi President ta' Chamber of SMEs Fenech meta kien intervistat mill-ġurnalista Kristina Majra fil-programm Net Live. Il-behavior ta' persuna waħda naturalment il-complacency ta' dak il-persuna mhux hu biss li jintlaqat li ħażin li marrat lilu nnifsu l-familja imma għandu responsabilità nazzjonali għax l-sports qed isir nazzjonali kulħadd bil-maskri fit-triq, kull individwu mhux in-negozji biss. Fenech saħaq li triq lura n-normalità mhux se tkun fil-forma ta' switch iżda jeħtieġ li kulħadd ikun kawt u saħaq li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet mal-gvern biex il-bars, każini u clubs jingħataw kumpens għat-telf li qed jagħmlu waqt li jinsabu magħluqin minħabba r-restrizzjonijiet imposti. Aħna konna qegħdin f'diskussjonijiet mal-gvern u l-gvern ħabber li se jtihom kumpens. Il-kumpens huwa ta' miljun semma u l-idea kienet illi ikollhom kumpens biex għall-inqas meta jerġgħu jiftu dak il-working capital ikun replaced. Issa sissa il-Prim Ministru semma li hemm miljun. Jiena my gut feeling mingħajr ma għamilt kalkoli però se nagħmel, jien naħseb li trid tiżdied dik il-figura mhux se tkun biżżejjed biex nikkaverjaw il-postijiet kollha ntuhom xi ħaġa raġonevoli għal-ħsara li huma sofru. Il-Viċi President ta' Chamber spjega kif f'pajjiżna madwar 800 stabbiliment ta' dan it-tip li jinsab magħluq, stabbilimenti ta' daqs differenti b'ammont konsiderevoli ta' impjegati u għalhekk qed issir diskussjoni biex kulħadd jiġi kumpensat skont id-daqs u l-ammont ta' ħaddiema. Fenech saħaq li għalkemm kull għajnuna tgħin mhux se tkun biżżejjed. Tul din l-intervista Fenech tkellem ukoll dwar kif marru n-negozji tul iż-żmien tal-festi fejn saħaq li meta tħares lejn ir-ristoranti il-bookings in ġenerali kienu tajbin, però id-daqqa li ħalla nuqqas ta' turiżmu inħasset sew. Jidher li għan-negozji ta' outside catering u takeaways dan kien żmien pożittiv meta kkumparat max-xhur ta' qabel, dan fil-waqt li kien hemm rapporti pożittivi mill-lukandi kif numru ta' Maltin għaslu li qattaw xi jiem minn żmien il-festi hemmhekk.